Madwar Malta kollha huma mijiet dawk li jieħdu sehem fil-purċissjonijiet li joħorġu fil-ġimgħa l-kbira, mill-kbar saż-żgħar. U aktar huma dawk li jmorru jaraw dawn il-purċissjonijiet hekk kif din it-tradizzjoni li baqgħet popolari matul iż-żminijiet. Iżda ftit huma dawk li jafu x'jinvolvu l-preparamenti twal u paċenzjużi ta' dawn il-purċissjonijiet. Dawn il-purċissjonijiet ma jinvolvux biss kostumi, imma anke l-make-up u leħji tal-personaġġi li se jkunu qed jipparteċipaw. Din is-sena morna fl-oratorju tal-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta fejn hemmhekk iltqajna mal-aħwa Bonello, Edward, David, Cesco u Chris, erba' aħwa li sena wara sena baqgħu jagħtu s-sehem tagħhom fil-preparamenti tal-make-up u l-leħji. Tkellimna ma' Edward fejn stqar li din ir-responsabilta baqgħet tintiret fil-familja u issa hemm ukoll in-neputijiet li qed jieħdu sehem. Bekk ġenerazzjoni oħra żdiedet fl-għajnuna fil-ġurnata tal-ġimgħa l-kbira. Tawekka u jiena u tliet ħuti l-oħrajn hija xi ħaġa li aħna wuritna mingħand il-papa li ilha ġejja ġifieri 20 ta' snin u llum il-ġurnata għandna n-neputijiet ukoll li qegħdin jagħtu daqqatit. Ġifieri bil-mod il-mod da tgħaddi wkoll għall-ġenerazzjoni li jmiss. Illum il-ġurnata ħabba fli ħafna nies għandhom id-daqna tagħhom ħabba fli hija moda. Qegħdin nifrankaw naqra xogħol naqra inqas minn żmien ieħor ħanejdu hekk meta id-daqna kienet inqas moda. L-aħwa spjegawna wkoll x'jinvolvi parti mix-xogħol fejn David qalilna x'jirrikjedi biex jagħmel leħja fuq numru kbir ta' nies li jieħdu sehem. Il-krepp l-ewwel jiġi hekk sewwa il-ġuri d-daqna. Ikollna l-spirit gun, napplikawh mal-wiċċ, nafżawhom biex jaqxru l-leħja minn qabel għax inkella jkollhom il-pori miftuħin. Mbagħad jinfetaħ, niftuħ sew nġibu hekk u jibda jitwaħħal ovvjament mal-wiċċ. Fejn tara hekk hawnhekk għad irid napplika id-daqna fejn tara jleq. Apparti l-leħja, il-karattri tal-ġimgħa l-kbira jinvolvu nies bħal Barabba, personaġġi li jinvolvu ħafna xogħol minħabba l-make-up fuq il-wiċċ. Din id-darba kien Cesco li spjegalna dwar dan ix-xogħol tant paċenzjuż. Kif arħija maħniex professjonali, dan huwa ħobbi tagħna. Fi turizminijiet provajna tekniċi differenti, materjali differenti, sadorna daqsxejn materjali daqsxejn iktar kif suppost il-latex u ifimni, naplikaw naraw il-riżultat, nżidu miegħu tipo daqsxejn kif taqbad tgħid. Nesperimentaw fil-mument u mbagħad naraw kif joħroġ. Iżda f'purċissjoni li fiha jieħdu sehem madwar 300 persuna ma jonqosux ukoll il-kostumi. Waqt li konna qegħdin insegwu l-preparamenti tal-purċissjoni sa minn 3 sigħat qabel il-ħruġ fit-toroq tal-Belt Valletta, ħadna l-opportunità li nżuru wkoll ix-xogħol li jinvolvi lil biss. Mela, prattikament aħna niġu kmieni minħabba l-fatt li biex libes soldat Ruman għandek ħafna xogħol, ġifieri l-ewwel jilbes il-libsa ta' dik li aħna nsejħulu l-libsa ta' taħt u mbagħad trid tilbes l-ram, ġifieri hawnhekk bħalissa qegħdin norbtu il-vesta quddiem. Apparti minn hekk imbagħad ikonna ndawru wkoll billi jinlibsu anke xwabel u Derin Karabot għal Net News.